ta' tajpa fi atlas insurance nati merba lilkom li joġobkom tinaqdu maħna l-lum. Minar du min, nishtiq nati il-kelma l-president tal aqda ġurnalisti sports, Sandro Migallef biex jaqsam maħna l-messagġ tijaw. Sandro. Grazzi, um, Mr. Matthew von Brogdorf, um, l-ezegottif tal aqda ġurnalisti sport. Um, non os li kikumani billi nir-ingrazzja il-kumpanija Atlas Insurance tal-kooperazzjoni mill-laqwa li kanna f'daw l s snin u ovvjament bi ukoll kol il-lum sanħabru renewal t-ġdijt tal-ftajim ta' kooperazzjoni ta' għana. Laqda ġurnalisti sports minn dejjem kella il-ħsib illi t ma kumpanije fil-privat illi jemnu u jħadnu l-istess filosofija għal għajnuna għal sport lokali. Aħna ninsabu fortunati, apparti li ninsabu onorati, ninsabu fortunati illi kumpanija bħal Atlas Insurance minn kom mana biz parteċipi fil-yearly event importanti għalina li huwa għal għazli sportiva nazjonali u ta' dan l-ingrazzja u koll, imma parteċipi maħna tull-sena kolla. Um, meta uh, um, u għet ħarres t lura minx xiex bdejna, mill-ewel kien għamel xoss l-idea li nipremja u zazuħu zazuħa bl-atlas ju Athlete of the month. Nista' ħanan uh, kunu nkunu f'kuntat regolari ma, ma l-impiegati ta' atlas, fostom Leo, Mattea, Stephen, ovvijament anki ma' ma' kom <coughs> forsi l-axħar jumej biex nħabbulkom il rezultati pero ta' fuq kollox timmonitorjaw l-interess kbir li dan l word ta' xar. Irridu um, nfakru wkoll illi kienet inizjattiva konġunta, aħna ma nektbux inizjattiva konġunta ġes biex nkunu ktibnija fil-press release, għax liġ vera inizjattiva konġunta fil-fat, fil-wat, niftakru kol Wayback Lorraine u anki Robert Lee, meta konna t-namlu brainstorming tal-idea, tal tal aħna ma nix bl-idea li nagħmlu overall kienet l-atlas insurance għalti nisma. Meta ħan premjaw tnax il ta' b'tajje proset, imma wieħed anwali tas-sena u aħna binna oh. ovvjament. U għalhekk hija kooperazzjoni pożittiva ħafna għaliex anki meta kien hemm Uh, opportunità ta' uh, kritika kostruttiva mizzoċ dajem dejjem saret, saret frispet u importanti u kolli nebqaw naħdmu brispet ta' xoċin. Kem manki komunikazzjoni bejnietna li għatma kena problemi manki meta nidġu biex nikomunikaw em barra ma' assoċjazzjonijiet u federazzjoniet li manniġ problema nzi neħdu pjaċir nispie il nispiegawlom il-proċess u l-kriteri li huma pubbliċi ukoll fuq il-websajt fu il tana. konkludi um, l-interventi għaj, għabbel ma' nħalli li l-ek biex tamil l-adres uffiċjali billi nir-ingrazzja u koll ta' inizjattif uħra addizjonali ma' dak li għamilna sissa, l-lum sen kunu għadin n uffiċjalment zoċ unuri għal kull xar mis-sena 2024. Fegriment fejn senatu l-unur tal-Atlas Youth Athlete of the Month għal kisbiet uh, fi lokali, o fi xena lokali u anke għal kisbiet fi xena tal-sport internazjonali. U din u kienet inizjattiva li ġiet wara li aħna smajna mill kollegi tagħna, ġurnalisti, minn coaches, mill atleti nfusom u anke mill assoċjazzjonijiet u federazzjonijiet li aħna għanna relazzjoni tajba maħħom u grazzi u koll għal dan l-agreement li jint koman u kol l-lum il-ġunet nistawna jiddu li ħafna s għandhom u kol relazzjoni jottima u kol anki ma departimenta tal-marketing ta' koman li kif ta' fu meta e, l-marketing team tella video post ta', ta, ta, ta rebbiħ neħdu pieċi l-lina raw għanki s-sacċazzjoniet uħra jikommentaw. looking forward għal terminu jħor ta', ta hedma u bil-qoddim u kollin għazzja komu ta' l-extension li għamilna mux biss għal dan l-għordi zdaw kol għanki għas-sapport l-ħattuna l edizzjoni ta' din tal sana sportiva nazjonali li se jisiru fit ta' marzu. Grazzi. Grazzi Sandro, grazzi għafna, tal klim ġentili u grazzi u kol li kom prezenti għawni l Din hija fil-fatti r sena konsekutiva li għat l-Sinjorin zetti kollabora ma laqda ġurnalisti sports fl-organizzazzjoni tal-premju tal-Atlas Atlas Zazuh ta' xar. L-inizjattiva kif inti sewwat l ħolqod biex tappoġġa lill-atleti, l-atleti lokali u tipprovdihom pjattaforma biex jirrikonoxxu id disciplini id-dixxilpini sportivi tagħhom. Fatti huwa ta' sodisfazzjon kbira li Natu s-sapportan l-atleti eh, zazax flambitu ambitu ta' dilizzativa fil-fatti sa' l-premji ta', ta kuixar inħol u muġbis su su biex premjaw l-atleti li kizbu s-sucess s-sucessi ammirevoli propjamente ammirevoli ta' xom izda u kol biex jeservu ta' ispirazzjoni ispirazzjoni għall l-sfidi u li għandhom u d-diemom L -atleti, l -atleti biex, uh, ta' fil-waqt li u koll jimmotivaw l-atleti atleti uħra biex jirrealizzaw il-potenzjal sħieħ taħħom. Dan ir rigward ningrazzjaw mill mil qalb la da ġurnalisti sports għalla poċ sot u bla waqfin fl-azla tal-rebbieħa tal-promozjoni ta' daw l-atleti matul l-snin li għaddew. Kif indika sew Sandro, din is-sena et nibdlu l-istruttura tal-premju biex inkomplu nsaħħu l-impatt u nistgħu nħallu fost l-isportivi kollha lokali. Permess ta' deċiżjoni li niddedikaw premju lil dawk li jiksbu s-suċċess tal-kompetizzjonijiet lokali u iħor lill-atleti li jikkompetu fuq il-livell internazzjonali aħna fil-fatti għed nimmiraw li nappoġġaw uh, tipi differenti ta' sport u nuru uh, rekonisċement li zazax kolla b'abiltajiet atletiċi differenti. Nishtiq ningrazzjakom tal-attenzjoni fil-waqt li uh, nħarsu l-qoddim bil-ħeraqa biex inkomplu, insostlu dan l-sforz kollettiv tana sabiex nrawmu uh, in li jixra il-om sew daw l-atleti zazax. Ningrazzjakum. Ġiġant għal-ħafna, pero nishtiqni ma' Sandro jinn biex nir-ringrazzja l-Atlas Insurance ta' dawn it tlesnin li għaddew u ta' din is sena illi għedin nġeddu dan il-ftej. Sandro tkellem fuq kollaborazzjoni u veru ja kollaborazzjoni għax l-idea illi din is sena dan le -word Fil l word jikber fil-fat anke ġiet minnaħa tal-Atlas fejn kontu intkom stess illi għamiltunna il-proposti ta'kom u flimkien id diskutajna għawnek ta' kif l-aħjar għandu jikber biex nilħu iktar zazah għalix bħalma deġaw kol anke Sandro dan l word għetjuri juri mil-feedback kollu l-ħadna matul dawn l-ħar tlet snin, il zaza għedin jistennew u jħossuħ pala importanti biex jittijom dak il-boost e, neċessarju għanki biex jistinkaw. Semmejna li jintkom u kol partners maħna fl azliet sportivi nazjonali sfortuna tamen pal-kompetizjoni pal dawn ir wieħed wijħet. Mill Miet jek mux eluf ta' zazax il li il-li edin jipprattikaw l-sport mod agonistiku f'Malta. U għallura forsi etnol tu zazax il-li minnkeja li forsi jistaw ikunnu finalisti f'dan l-eward principali nazjonali, pero forsi mandomx daqseg ċans daqsħatti jhor il-li johor ġurebbiħa. U għallura li jiġu rekonosċuti tal-inqas b'dan l eward U għedin jidru, jidru fuq il-medja, għallura l-sport taħħom għed jġu rekonosċuti. Anki għed jġu espost anki l-sport taħħom, għax ħafna drabi ġi kun sport li forsi mux daqseg eh, diffusu popolari ma', -ma kulħat. Naħseb li dan l-Atlas Award laqat ħafna mill-punti illi xtaqna aħna. U um, jider li anki jintkom u kol soddisfattija li xkikus intendim jentkom xmux tal-li ġeddu imma tal-li għedin inkabru eh, l word um, Jinn xtieqni r-ringrazja l-bord il um, il-li um, matul dawni tlet-snin. Um, er Erba-snin. Erba-snin kien għetji ġudika mill-dawni um, z-zaħzaħ. Um, imma li din is-sena ħajkun inbidel xiftit u kol, għax kienem li forsi s-sazmin li li warra palħatiħor, muħiċ faċli, jġu xur meta jkollok ħafna rizultati, em, gbar, jġu xur forsi meta ma jkunuċ daqsik. Pero naħseb li peress li fissnin li għaddew konna din nħossu li il-rizultat internazjonali kien jett jissupera il-dawk il il nazjonali u hemm ħafna zaħħ za za li jippromettu u jirpo kampjonati nazzjonali u jiksu records nazzjonali, naħseb li ħankunu edin zgur nissodisfaw ukoll u nippremjaw aktar zaħħ biex za za'. kien inċentivawhom biex jistinkaw anki lokalment. Grazzi ħafna mill ġdid u nawguraw li din is-sena jerġa' konna sena tajba, em, sena b'ħafna żgħażagħ u xuh ġodda wkoll nisperaw li ħajkunu qegħdin jidru anki fuq il-mezzi soċjali tagħkom tal-Atlas u anke fuq il-billboards li għandkom elettroniċi li nistgħu ngħidu huma ħafna u għalhekk inkunu qegħdin ukoll naraw aktar atleti tal-futur Maltin. Um, il-kooperazzjoni dejjem kienet tajba um, kif għattin sinerġija bejn iż-żewġ naħat. U um, naħseb li żjed ħaġa importanti fl-aħħar mill-aħħar huwa l-atleta żagħżugħ jew żagħżugħa u um, ntuhom iċ-ċans fej dak li jiksbu huma uh, matul ċertu events li jdumu jippreparaw ruhom mhux ħażin um, ikollhom dan ir-reward li jista' jibqa' għalihom uh, bħala momentu ta, ta' dak li kisbu. Um, looking forward għalli s-sena dis di dela sena mux s-sena naraw um, di il-format il-ġdijt fej t atleti jiġu premjati, ovvjament, um, ek iżjed san kabru il-qabda il ta', ta zazah li jipromettu fl-sport. Grazzi. Grazzi.